L-Aġenzija Sapport daħlet fil-ftehim ġdid mal-entità privata Ħila Homes Ltd li permezz tiegħu se jkunu qed jingħataw servizzi ta' respite kemm fuq bażi fit-tul kif ukoll fuq perjodi qosra. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet hekk kif ġie spjegat li b'kollox dan il-kuntratt valuta 6,700,000 euro se jkun qed ikopri perjodu ta' 3 snin. Il-ftehim mistenni jżid fuq il-benefiċċjarji li se jgawdu minnu fil-waqt li jirrifletti wkoll żieda ta' 648,000 euro fuq il-ftehim preċedenti. B'hekk permezz ta' dan il-kuntratt se jkunu qed jiġu ipprovduti minimu ta' 50 post għal persuni b'diżabilità kemm f'Casa Apap Bologna fil-Mosta u Casa Nuovo fraħal Ġdid. Fil-fatt 24 minn dawn is-sodod se jkunu qed jintużaw fuq bażi ta' respite fil-waqt li 26 għal bżonnijiet fil-qosor. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja Ġulja Farrugia Portelli qalet li permezz ta' dan il-ftehim qed ikunu estiżi s-servizzi ta' respite biex tkompli tkun indirizzata id-domanda li hemm għalihom. Nemmnu li dan il-konċett l-investiment ta' 6,7 miljun euro li qed jagħmel il-Gvern permezz ta' dan il-ftehim se jkun qed jagħti għajnuna kbira lil dawn il-familji u l-qraba tagħhom. Min-naħa tagħha l-kap esekuttiv tal-Aġenzija Sapport Rut Xiberras qalet li din il-kollaborazzjoni bel-aġenzija u s-settur privat tkompli s-saħħaħ il-provvediment ta' servizzi għal persuni b'diżabilità fejn minn barra li qed tiġi indirizzata domanda għal servizzi ta' respite qed ikompli jissaħħaħ is-servizz wara li nġabar rispons mingħand min jagħmel użu minn dawn is-servizzi kif ukoll mill-qraba tagħhom. Persuni b'diżabilità u l-familjari tagħhom respite huwa importanti għax iwiżinhom biex ikomplu fil-ħajja ta' kuljum u anka moralment u psikoloġikament ikollhom serħan mill-mġieba u sfidi li joffri meta jkollok persuna b'diżabilità fid-dar tiegħek. Id-direttur esekuttiv ta' Ħila Homes Ltd Janet Silvio esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għal dan il-ftehim. L-investiment li qed jagħmel il-Gvern mas-settur privat għalina jfisser opportunitajiet iktar għal persuni b'diżabilità. Aħna nemmnu li flimkien mal-Gvern dan il-partnership jista' jkun ta' tisħiħ għal dan is-settur u ta' kontinwazzjoni għal aktar servizzi fil-futur.